Dan huwa Juan Sherry ta' 15-il sena li solva ir-Rubik's Cube fi-19 sekonda punt 45 u bekk ġie rikonoxxut minn Malta Records bħala l-iktar veloċi f'pajjiżna. Fi klassi fil-Kulleġġ San Benedittu Sekondarja Kirkop iltqajna miegħu fejn flimkien ma' sieħbu Eric Canova kienu qed jipprattikaw isolvu din il-logħba ta' taħbil il-moħħ. Jekk kien hemm elementi li waslu lil Juan għal dan is-suċċess kienu l-persistenza u d-determinazzjoni li jasal fejn jixtieq. Fil-fatt spjegalna li beda s-sekondarja fuq siq ħażina imma ddeċida li jagħmel bidla. Li dejjem tkun trid li timxi l-qudiem wara qata li ħadd fil-Form 1. Iddeċidejt li nibda studji iktar u li mmur tajjeb fl-iskola u b'ħafna determinazzjoni. Irmexxi, ġifieri l-irmexxilin jirmexxielu kulħadd, mhux xi ħaġa impossibbli. Fl-istess klassi iltqajna ma' Konstantin Aleksandru u Xanaja Formosa li kienu qed jitalmu s-sekwenza tal-pi. Numru li bosta jiftakru mill-lezzjonijiet tal-matematika u li l-frazzjonijiet tiegħu huma infiniti. Flimkien ma' Juan, Konstantin ta' 17-il sena kiseb rekord nazzjonali ieħor billi ftakar 772 numru f'din is-sekwenza. I felt like I had the urge to do something with, like, get a hobby. As I love maths, I took it as a chance to improve my memory, just to test what I'm capable of. U bekk il-persistenza ta' dawn iż-żgħażagħ waslithom biex jiġu rikonoxxuti bħala l-aqwa f'pajjiżna fi sfidi li madwar id-dinja jiġbdu l-kompetizzjoni ta' eluf. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.